Ikkundannat 3 xhur ħabs sospiżi Fr Charles Fenech li nstab ħati li jagħmel avvanzi sesswali vjolenti fuq mara b'diffikultajiet mentali. Il-mara li kellha madwar 40 sena fi żmien li seħħ il-każ kienet taħdem id-dar tal-Providenza. Meta rrapportat il-każ lill-Pulizija, il-mara qalet kif għaddiet minn żminijiet diffiċli għaliex kienet qed tinfiret minn mażewġa u ddaħlet anke l-isptar Mount Carmel wara li pruvat twettaq suwiċidju. Hi kienet parti wkoll mill-moviment Kerigma f'perjodu fejn kien jagħtiha widen Fr Charles Fenech. Wara li ħarġet mill-isptar organizzat festin fid-dar tagħha u Fr Charles prova jbusa għall-ewwel darba, xi ħaġa li rrifjutat. F'okkażjoni oħra iġiet lura Malta minn Għawdex tard filgħaxija u l-qassis insista li tmur miegħu il-buskett fejn sfurzat tagħmel miegħu sess orali. Bis-sentenza tal-qorti tgħid baxxilha rasa biex tagħmillu sess orali. Xi ħaġa li ma riditx għax fi kliema lanqas ma' raġel tagħha ma kienet tagħmel dan. Iżda il-mara kienet imġela ttieħ il-pjaċir li talab u segwew episodji oħra fosthom fil-kunvent ta' Rabat fejn kien jgħix u anke fid-dar tagħha. Filwaqt li l-qassis seta' der jimla vojt emozzjonali fil-ħajja tal-mara, il-qorti innutat kif żviluppat familjarità żejda. Il-fatt li kienet ilha tara psikjatra snin fisser ukoll kif l-avvanz f'dan il-każ isir iktar vjolenti minħabba n-nuqqas ta' saħħa mentali. L-akkużat ma setax ma jinnutax li din kienet persuna vulnerabbli, qalet il-qorti.